Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Kumitat Parlamentari għall-Standards fil-ħajja pubblika jrid ikompli bix-xogħol tiegħu skont il-liġi fuq ir-rapport li għamel Kummissarju għall-Standards dwar il-Ministru Justin Caruana. Il-Kummissarju George Kizler investiga l-ment dwar kuntratt lill ex footballer Daniel Bogdanovic biex iħejji rapport dwar l-Iskola Nazzjonali għall-Isport. Skont Kizler dan sar biksur tal-kodiċi tal-etika u l-investigazzjoni tiegħu bdiet minħabba l-ħbiberija bejn l-ex plejer internazzjonali li lab barra l-pajjiż u l-Ministru Caruana. It-tlieta filgħodu l-Kumitat tal-Standards iltaqgħu n-naħa tal-Gvern qablet mill-ewwel li dan ikun ippubblikat. Mistoqsi dwar ir-rapport fil-ħin ta' wara l-pubblikazzjoni, il-Prim Ministru qal hekk. Il-liġi hija ċara ħafna. Għandek l-ewwel stadju li huwa dak tar-rapport tal-Kummissarju. Dak ir-rapport mbagħad jingħadda lill-Kumitat għal jekk għandu jiġi ppubblikat. Il-Kumitat ġustament ġie ħadd deċiżjoni li jiġi ppubblikat. Il-Prim Ministru qal issa hemm l-istadju li jmiss. Il-Kumitat irid jiddeċiedi huwiex se jadotta ir-rapport jew le, jew se jadotta parti minnu imma mhux kollox, u jekk il-Kumitat se jkun qed jadotta parti minnu mbagħad irid jara x'sanzjoni se jagħti. Nistennew dak l-istadju. Jekk ma nagħmlux hekk inkunu qed ngħidu li m'għandniex fiduċja fil-liġi. Il-Prim Ministru qal li ma jistax ikun li kull darba tittieħed il-pożizzjoni li r-rapport huwa konklusiv meta l-liġi ma tgħidx hekk. Ejja nħallu l-proċess kollu jingħalaq u mbagħad meta jingħalaq dak il-proċess wieħed jista' jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Li nista' ngħid huwa li jiena ma qgħadx nistenna r-rapport imma biex jingħalaq għaliex dak il-kuntratt li jitħadded dwaru r-rapport waqqaftu minnu fih ma li sirt naf bih. Mistoqsi u se jieħu miżuri temporani, il-Prim Ministru temm jgħid hekk. Mhux kontemplati u jekk se saqsini ħan antiċipa d-domanda li jmiss għaliex fil-każ ta' Rosien Kutajjar kien hemm imxejna mod u issa forsi qed tgħid li mxejna mod ieħor id-differenza hija waħda ċara. Fil-każ ta' Rosien Kutajjar kien hemm l-involviment ta' Jorgen Fenech f'dal każ ma hemmx.